Il-qriema se jkunu jistgħu jużaw il-parkeġġ tas-supermarket il-ġdid li ħapost dik li xi darba kienet il-fabbrika tal-Coca-Cola f'Ħallqormi. F'konferenza tal-aħbarijiet ingħad li l-parkeġġ ta' dan l-istabbiliment se jibqa' miftuħ wara l-ħin tal-għeluq bejn l-10 ta' bil-lejl u s-7 ta' filgħodu biex jintuża mir-residenti. Is-Sindku ta' Ħallqormi, Josef Mażini Vento, spjega li l-Kunsill Lokali ta' Ħallqormi laqa' din l-inizjattiva mis-sidien tal-istabbiliment fl-isfond tal-menti mir-residenti dwar nuqqas ta' parkeġġ. Inizjalment il-Konsil kien oġġezzjona sabiex dan il-proġett ikun jista' jsir hawnhekk dawn il-naħa ta' Ħallqormi ħabba il-konġestjoni ta' traffiku li jista' jintlaħaq. Però imbagħad bdejna sabiex nimbarkaw sabiex il-parkeġġi l-iktar diment waqt li nkunu waqt il-lejl ikunu jistgħu jintużaw mir-residenti qriema stess u dan sabiex kemm jista' jkun nippruvaw nimmitigaw intaffu ftit il-problema tal-parkeġġi. Naturalment jista' jintuża minn kulħadd u b'xejn fix ħin il-ħanut fix ħin is-supermarket ikun magħluq. Qal li din l-inizjattiva se tissarraf f'100 spazju ta' parkeġġ. Il-Viċi Sindku ta' Ħallqormi, Xandru Malija, appella lil pubbliku biex ma jħallix vetturi pparkjati il-ħin kollu minħabba li l-proprjetà hija privata u hemm ir-riskju li titneħħa jekk tibqa' pparkjata fil-ħinijiet li jopera s-supermarket.